għandu jinstab mezz ta' forum ta' dialogu bejn ix-xjentisti u r-riċerkaturi u l-membri parlamentari biex naraw li l-bniedem jibqa' fiċ-ċentru tal-ħidma tagħna. Din il-proposta għamlet tad-deputat Speaker tal-Kamra tad-Deputati Claudette Buttigieg waqt it-tnedija ta' ix-xjenza fil-Kamra u wirja ta' riċerka xjentifika li qed tittella fil-bini tal-Parlament fil-Belt. Claudette Buttigieg qalet li dan l-avveniment jiċċelebra l-kisbiet fir-riċerka li saru f'pajjiżna mix-xjenzati, l-akademiċi u l-inġiniera. Jappellat biex inkomplu naħdmu għal aktar kuxjenza anke fid-dawl tad-diskussjoni fl-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti biex il-bniedem jgħix f'aktar dinjità. It-tnedija kienet indirizzata wkoll minn attakk kelliema oħra fosthom bil-koordinatur u miċ-ċermen tal-Wirja kif ukoll mill-prorettur tal-Università ta' Malta. Taw il-preżentazzjoni tagħhom ukoll persuni relatati mal-programmi ta' riċerka tal-Università u mannotaw li riċerka tal-lum hi l-ekonomija ta' għada għax kullimkien qed naraw li riċerka hi importanti għal prodott gross domestiku tal-pajjiż. Preżenti għall-attività kien hemm ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u l-kelliem tal-Oppożizzjoni Ryan Kallus fost l-oħrajn.